Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li f'dawn l-aħħar jiem il-Prim Ministru ma għamel xejn biex inaqqas l-inċertezza u baqa' jtawwal iż-żmien fejn l-interessi tiegħu lejn il-Partit Nazzjonalista qed ikunu akbar mill-interess nazzjonali. Il-problema għal Joseph Muscat mhijiex individwu partikolari imma s-sistema ta' tmexxija ta' Gonzi PN. Joseph Muscat qal li Lorenz Gonzi ma kellux il-kuraġġ li jagħmel vot ta' fiduċja kif isir f'kull demokrazija u minħabba dan qed ibatu il-familji u n-negozju. L-ewwel obbligazzjoni tiegħi mhijiex lejn il-partit, hija lejn il-pajjiż. Minn dan it-tkaxkir tas-saqajn qed ibatu il-familji u n-negozji. L-ekonomija qed tieqaf u l-postijiet tax-xogħol qed jiġu ipperikolati minn din l-instabilità. Dawn huma fil-verità il-ħaddiema, il-self-employed, il-pensjonanti u l-istudenti, in-nisa u r-ġiel Maltin u Għawċin, dawn huma l-uniċi nies illi ħaqhom is-simpatija f'dan il-mument. L-għażliet li għandu qudiemu Lorenz Gonzi huma ċari u rridu naslu għal mument tal-verità fil-Parlament, sostna l-kap tal-Oppożizzjoni. Malta tkun tilfet aktar żmien f'mument meta jien nemmen li rridu nkunu iffukati fuq sfidi kbar nazzjonali u internazzjonali. Ftit sigħat qabel il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat għamel appell ċar lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi biex f'din il-laqgħa tittieħed azzjoni deċisiva li ttemm l-inċertezza u l-instabbiltà fil-pajjiż. Lest li niddeċiedi jien fejn il-Prim Ministru qed jibża jiddeċiedi. Il-messaġġ tiegħi huwa ċar. Lest li nerfa' fuqi responsabilità kbira li permezz tagħha inneħħi l-inċertezza u l-instabilità minn fuq pajjiżna. Dan il-messaġġ tal-lum nittama li l-Prim Ministru għandu stampa ċara u sħiħa li twasslu biex il-lejla jieħu azzjoni deċiżiva u minflok noqogħdu nilagħbu il-logħb tal-politika tal-passat illi ma jwassalna assolutament imkien.